Qed jissoktaw l-aħħar preparamenti għal Glitch Festival li se jirritorna mill-ġdid f'pajjiżna bejn it-13 u s-16 ta' Wissu. Waqt żjara li għamel fil-kumpless ta' Ġampula l-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo intqal kif dan il-festival ser jara l-wasla f'pajjiżna ta' aktar minn 65 artist internazzjonali. Fost id-DJs preżenti ser ikunaw Ben Clock, Nina Kravitz, Emily Lenz, Dex J, Fjak u Mol Grab fost oħrajn. Biex bekk l-edizzjoni ta' din is-sena se tħaddan l-akbar line-up ta' artisti li qatt kellu dan il-festival. Il-parties li se jsawru dan il-festival se jsiru f'postijiet differenti madwar Malta. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Karlo Mikallef qal li din l-edizzjoni tal-Glitch Festival hija kruċjali għal dan il-qasam, speċjalment wara l-isfidi kbar li ġabet magħha il-pandemija. Żied jispjega l-preparamenti kbar li saru fl-aħħar xhur minn wara il-kwinti biex dan il-festival seta' isir possibbli. Festival bħal dan jeħtieġ preparamenti minn diversi xhur qabel. L-ewwel ma jagħmlu dawn l-organizzaturi li jibbukjaw l-artisti għal dan il-festival, jibdew jippreparaw il-loġistika. Min-naħa tagħna bħala Awtorità Maltija tat-Turiżmu naħdmu sabiex nibdew il-marketing barra l-pajjiż. Il-Ministru Clayton Bartolo fid-diskors tiegħu reġa' tenna l-ħidma tal-Gvern biex Malta tibqa' tkun minn ta' quddiem nett fejn tidħol in-niċċa ta' turiżmu relatat mal-festivals. Dan biex fl-aħħar mill-aħħar Malta tibqa' kompetittiva u tattira n-numru sabiħ ta' turisti li jibqgħu idawru l-ekonomija Maltija. Għaldaqstant, dan il-festival flimkien ma' oħrajn ser jgħin biex l-irkupru turistiku ikun wieħed illi iżid fir-ritmu tiegħu matul il-ġimgħat li ġejjin, iħalli multiplier effect tajjeb ħafna fuq l-ekonomija ta' pajjiżna